Bħala poplu li jħobb li żaqqu, il-Ġimgħa l-Kbira għal min isegwi r-reliġjon Kattolika hija festa partikolari fejn jidħol l-ikel. Huma ftit dawk li għadhom jażlu li ma jiklux f'ġurnata bħal din, bil-maġġoranza jażlu li jiċċaħdu mill-laħam u mill-ħlewwiet. Iżda dan mhux neċessarjament ifisser li l-ikla tal-Ġimgħa l-Kbira tkun nieqsa mill-għażla. Anzi, għal dawk li jħobbu l-kċina Maltija, dan il-jum jagħtihom l-opportunità li jħawru l-platti tradizzjonali. Fosthom Zarena, anzjana minħal ormi li f'ġurnata partikolari bħal din tlesti sensiela ta' platti tradizzjonali Maltin li ma jinvolvux laħam. L-anzjana spjegatilna li għall-ikla ta' nofsinhar stiednet lill-ulieda u lin-neputijiet u għalhekk mhux talli sajret fil-kwantità iżda preparat għażla sabiex tolqot il-gosti ta' kulħadd. Bakkaljaw stuffat tal-bebbux, tal-qarnit u qassatat. Zarena bdiet tipprepara l-borom sa mill-jum ta' qabel. Tipprepara l-ewwel qed meta tkun sassajr affarijiet tal-basla jien naħobb il-prepara minn flaxija. Fawwara, ħalliha f'fassatur toqtor, bat l-għada tibda tużali għalli jkollok bżonnu. Għannit nfawru qabel ukoll fawwarthom il-bira. Tisjir li jsir bil-mod, b'ħafna paċenzja u mill-qalb. U dawn huma biss ftit mir-riċetti tradizzjonali li niżlu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Għaġġen il-for, per eżempju, kont nagħmilhom ir-ravju, xi kejk imma sa kbert ma tantx għadni nagħmilhom. Ommi kienet tħobb issajr in-nekk meta kienet ħajja u jiena bdejt nsajr it-tfal issajr. U naturalment għall-aħjar riżultati l-anzjana tinsisti li l-ikel għandu jsir kollu b'idejn. Kollux b'idejja żgur. Kal-ħaġina jien nagħmilha, ta' nagħmel l-ħaġina. Din l-ikla hija appuntament li Zarena iżżomm ta' kull sena. Sakemm indum ħajja kull sena u ma nafx kull darba ngħidilhom sena oħra ma nkunx hawn, sena oħra ma nkunx hawn, s'issadni hawn. U la jgħaddu l-40 jum tar-Randan ma jonqos il-ħelu marbut mal-għajt. Mhux ta' bxejn tan-nanna ħelu manna.